Il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri inauguraw investiment ta' kważi €900,000 fis-sezzjoni marittima tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li se jikkontribwixxi għal Malta aktar sigura. Il-binja f'Kordin issija tal-ogħla livell, tant li mhux biss issaħħet biex twieġeb għal salvataġġ fuq il-baħar, imma se tkun tista' toffri wkoll appoġġ f'sejħiet fuq l-art. Il-binja ġiet rinnovata kompletament biex issa toffri l-aqwa ambjent fejn il-ħaddiema jippreparaw biex jagħtu l-aħjar servizz fosthom sistema ta' telekomunikazzjoni ġdida. Il-proġett raw wkoll il-ħolqien ta' 3 garaxxijiet li jakkomodaw l-inġenji ta' taqsima ħażmat li twieġeb għal emerġenzi marbutin ma' materjal kimiku perikolus. Fil-binja l-ġdida hemm ukoll dry room u wet room li huma kritiċi f'operazzjonijiet ta' salvataġġ. Kadrick Tabone, Leading Assistance Rescue Officer mis-Sezzjoni Marittima tal-Protezzjoni Ċivili, innota kif dan l-investiment se jfaċilita l-ħidma tal-uffiċjali. B'dan l-investiment ħankunu iktar effiċjenti. Dil-binja ġiet issa eżatt mal-baħar eżatt fil-bċejjeġ tagħna. Kif ikonna kol ta' emerġenza nitilqu żgur mal-ewwel bl-affarijiet kollha magħna. In-nies mhux bħalma konna qabel tittoħroġ toqgħod biddel fejn dajsa. Issa hekk ġiet bil-binja l-koll tidħol tbiddel minn hawn tkun preparat il-bist u tlaqt. Issa ġifieri dal-investiment ħajfaċilita ħafna x-xogħol. Naħseb li morna ħafna l-aħjar. Il-Prim Ministru Roberta Bela irrimarka kif il-Gvern qed jinvesti ma' €30 miljun fis-sena fis-sigurtà ta' pajjiżna biex jissokta l-investiment fis-settur u fin-nies li jaħdmu fih b'kondizzjonijiet u faċilitajiet mill-aqwa. Meta nara dil-burija li qiegħed jilbsu l-uniformi, verament inħossni kburi li qegħdin mixjin f'din id-direzzjoni tajba li nkomplu ninvestu fis-sigurtà ta' dan il-pajjiż. U mbagħad tara l-kredibilità li tgawdi s-CPD. Tara jinfetaħ reklutaġġ u jkollok daqstant persuni illi japplikaw biex jissieħbu fis-CPD. Tmur barra l-pajjiż u tara kemm is-CPD tgawdi kredibilità fuq livell internazzjonali wkoll. Il-Ministru Byron Camilleri sostna kif li lin mill-investimenti kapitali li qed isiru b'mod kontinwu, il-Gvern qed jinvesti wkoll direttament fil-ħaddiema billi tejjeb il-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom. Dan il-mod verament qed nuru illi l-investiment tagħna fis-sigurtà ta' pajjiżna qed isir, meta nagħmluh verament biex nagħtu serħan tal-moħħ lin-nies illi jafu illi hemm ħaddiema preparati, illi jafu illi hemm ħaddiema imħarġin, li għandhom l-aqwa da possibbli sabiex fil-mument tal-prova, fil-mument tal-bżonn ikun nistgħu kemm insalvaw u kemm nipproteġu. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro flimkien ma' ħaddiema u uffiċjali tad-Dipartiment, inkluż l-20 ta' rekluti li bħalissa dejjin bir-reklutaġġ.